Jirenia fuq il-bliet Swarta kien xi data ġrajiet Kim ħabbat mewġ iż-żmien biex sawa l-art fejn ngħixu intu jien. Dan huma l-ewwel kelmiet tal-kanzunetta Ċelebrazzjoni, kanzunetta miktuba bil-Malti u bl-Ingliż biex tikkommemora l-anniversarji storiċi ta' din is-sena f'pajjiżna, jum il-ħelsien, id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, jum l-Indipendenza u jum ir-Repubblika. Kif jindika t-titlu Ċelebrazzjoni tiċċelebra l-istorja ta' pajjiżna bħala poplu wieħed b'imħabba, dinjità u unur. Storja b'messaġġ emozjonali profond li tnissel sens ta' paċi, kif qal il-kantant tal-Winter Moods Ivan Grek. Tidħol ħafna f'dak li niktbu s-soltu aħna fil-mużika tagħna, ġifieri l-emozzjoni, sens ta' għaqda, sens ta' paċi u niftakru wkoll fil-glorja u l-istorja ta' dal-pajjiż tagħna li żgur bħalu m'hemmx. Grek ikkompona l-kanzunetta flimkien ma' Peter Borch u Matthew James Borch mir-Red Electric. Għal Peter din il-kanzunetta għandha sinifikat kbir. L-għonet bil-mużika m'hemmx partiti. U wkoll fil-festi bħal pereżempju l-Indipendenza m'hemmx iktar u iktar m'hemmx partiti. Naħseb li diska fuq titkellem ninġabru wkoll flimkien biex niċċelebraw. Din il-kanzunetta se titkanta fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-50 sena anniversarju mill-Indipendenza li se jsiru fil-Port il-Kbir fl-20 ta' Settembru, propju lejlet jum l-Indipendenza.